Fl-isfond tal-kritika qawwija li qed ikollu għaliex qed imexxi bla pjan, il-Prim Ministru Joseph Muscat fi tmiem il-konferenza tal-Partit Soċjalista Malti insista li l-progress fih il-konsegwenzi tiegħu. Fi kliemu stess Muscat mhux kuntent bl-indafa u traffiku iżda xorta baqa' jiddefendi l-politika tiegħu li importa eluf ta' ħaddiema barranin. Irridu nkunu l-pajjiż kosmopolitan. Fid-diskors tiegħu għalkemm insista l-diversi drabi li mhux sieqaf f'sobtu, il-Prim Ministru ma semma xejn dwar l-għolli tal-ħajja, il-kirjiet, il-pressjoni fuq il-pagi, is-sitwazzjoni ta' kriżi fl-isptarijiet u r-rapporti jibsin minn istituzzjonijiet internazzjonali kontra l-gvern tiegħu. L-unika ħaġa li semma kien l-attakk ripetut tiegħu fuq il-kunsilli lokali. Qabel Joseph Muscat kellem fil-konferenza l-President tal-Partit Laburista Daniel Mikallef illi b'diskors ċar ħafna insista li l-Prim Ministru meta jwarrab mit-tmexxija se jagħmel dan fl-interess tal-partit. Kienet konferenza karatterizzata minn għajat ta' rebħa ċerta u euforija, inkluż mill-veterana Marija Camilleri. Kompli aħleb Joseph! Iżda ma setax jonqos illi f'diversi waqtijiet issemmew il-ferdiet fil-Partit Laburista. L-għaqda ma rridux nieħduha for granted, irridu naħdmu kuljum għalija, ejjew ninsew l-egoizmu tagħna. U fil-waqt li komplew l-attakki fuq iż-żgħażagħ nazzjonalisti ma naqas il-ftaħir għall-ideali soċjalisti tal-Labor. Nħadnu il-prinċipji soċjalisti tagħna. Dan l-aħħar qed jgħidilna soċjalisti. Irridu jgħidulna soċjalisti. Mela aħna qatt stħajna li aħna soċjalisti. Il-gvern ta' dan il-moviment soċjalista, gvern soċjalista. Il-Konferenza Ġenerali Annwali tal-Partit Soċjalista preżentat jum wara l-ieħor ta' diskorsi negattivi matul din il-ġimgħa, partikolarment mill-kandidati soċjalisti għall-MEPs. Li ġej jiridu jkunu nkunu għaddejjin blajta antika, blajta qawwija, sinna għal sinna u għajna lajn, bla kantunieri u għalli ġej għal kull sinna rridu sinna u għal kull għajn irridu għajn. Dik hija l-attitudni tiegħi. Naf li tinħass violenti b'da żminijiet, salvaġġa b'da żminijiet, ma hemm bżonn. Fis-sessjoni tal-ħadd imbagħad spikkaw diskorsi fejn esponenti varji tkellmu fuq in-nuqqas ta' dixxilpina fost il-Maltin u n-nies għażenin, fuq id-diżastru fl-ambjent, fuq il-barranin f'pajjiżna u anke fuq Donald Trump.